Tajjeb l-ewwel net nittama wkoll li tinsabu tajbin u nittama wkoll li kellna ċ-ċans li matul dawn il-jiem li għaddew wieħed ikompli familjarizza daqsxejn ruħu ma' Microsoft Teams anke wkoll kif jaħdem, forsi wieħed kellu daqsxejn online lessons ma' persuni jew teachers oħrajn. Hekk xi dwar kif ħanaħdmu fis-science aħna prattikament se nkomplu qed inżommu din is-sistema li jkollna dawn il-video links li wieħed jista' jsegwihom. Kultant żmien ikollna anke wkoll xi tip ta' assignment, imbagħad aħna forsi kultant żmien anke nagħmlu appuntament ma' dawk li jixtiequ forsi għandhom problema li nkunu nistgħu nitkellmu. Min-naħa l-oħra, tajjeb li wieħed iżomm f'moħħu li aħna dejjem available f'każ li jkun hemm bżonn xi ħaġa li tiddejqu xejn b'xi mod jew ieħor. Lilna teachers tibgħatulna jew jkun hemm xi problema fejn jidħol lezzjonijiet, fejn jidħol assignments jew kwalinkwa problema oħra li intom tixtiequ li taqsmu magħna u li aħna nistgħu nofru l-għajnuna tagħna. Jekk inkomplu daqsxejn fejn ħallejna fl-aħħar lessons, l-aħħar żewġ lezzjonijiet li kellna flimkien jekk tiftakru tajjeb, konna qegħdin nitkellmu dwar is-suġġett acids and alkalis. Fl-ewwel lezzjoni li kellna għamilna introduzzjoni ta' x'inhuma acids, anke wkoll rajna properties tagħhom, rajna xi affarijiet li kellna d-dar li huma acids. Imbagħad fit-tieni lezzjoni ishom tallimna żewġ kelmiet oħrajn, dawk li huma alkalis u neutrals. U jekk tiftakru tajjeb, kien hemm isu assignment żgħir illi bħala studenti intom kellkom tagħmlu bħal photo hunt li dduru mad-dar, issibu 3 oġġetti li huma acids, 3 oġġetti li huma alkalaj, tieħdulhom ritrattu tabduhomna. U hawnhekk forsi nagħmel bracket żgħira minn minnkom għadu ma segwix l-ewwel żewġ lezzjonijiet, jew inkella għadu ma ħadimx dan l-assignment. Tajb l-ewwel jagħmel dik il-biċċa xogħol qabel ma jkompli hawnhekk. Ħalli x-xogħol anke wkoll wieħed jimxi ħaġa wara l-oħra u ma jkunx wieħed okkupat b'ħafna xogħol forsi iktar tard. Kien hemm ħafna studenti hekk illi raw u nnutaw kemm acids u alkalis huma verament komuni fid-dar tagħna. Dalgħodu kelli ċ-ċans li nagħmel isu bħal treasure hunt jiena wkoll, ġifieri qatt indur id-dar u qatt ngħid isma' x'inhuma l-acids u l-alkalis hekk l-ewwel acids u alkalis li jiena forsi nsib id-dar. U hawnhekk sibt numru. Ħafna minnhom daw semmejnihom fil-lezzjoni, uħud minnhom daw anke wkoll kien hemm minnkom illi bdew ifittxuhom id-dar u anke wkoll sabu minnhom u bagħtulna xi ritratti tagħhom. Forsi hawnhekk se nagħtu għajnuna iktar għal dawk li forsi kienet diffiċli jsibu acids u alkalis imma ħadd innutaw kemm huma komuni. X'inhuma l-affarijiet illi hawnhekk hawn qudiemna? Hekk qudiemi hawn fliskun ta' soft drink li huwa Coca, għandi fliskun li huwa tal-ilma, għandi bleach, toilet cleaner, għandi liquid soap tal-platti, għandi liquid soap tal-idejn, hawnhekk għandi oven cleaner, għandi toothpaste, lemon juice, u hawnhekk għandi tazza tal-likwidu li huwa trasparenti. Fuq dan nitkellmu daqsxejn iktar tard. Li nixtieqkom hekk forsi għal ftit ħin u ħataraw close-up tagħhom dawn l-affarijiet li għandna hawnhekk, hekk tippruvaw malajr taqsmu. Imma ħallu barra dan il-likwidu trasparenti għalissa, taqsmuhom bħala acids għalihom u alkalis għalihom. Imbagħad wara ħaninkom ftit x'suppost kellhom jiġu. Ħanħalli daqsxejn żgħira f'idejkom. Ħataraw lilhom u mbagħad wara naraw daqsxejn liema minnhom huma acids, liema minnhom huma alkalis. L-oġġetti x'kienu u forsi kien hemm xi wħud minnkom li bdew jaraw id-differenza bejn dawk li huma acids, dawk li huma alkalis, hekk ħankun qed naqsamhom jiena stess. L-ewwel qed ħanibdew wieħed wieħed. Ħanibdew min-naħa ta' wara. Mela hawnhekk jiena għandi soft drink tajjeb illi huwa Coca, kif anke semmejna fl-ewwel lesson, il-Coca huwa acidic. Mela jiena dan se nkun qiegħed inqiegħdu din in-naħa. Hawnhekk għandi
Il-bleach għandi toilet cleaner u jekk tiftakru ftit konnella li l-maġġoranza tal-affarijiet li nnatfu aħna d-dar bihom ħafna drabi dawn ikunu alkalaj. Mela jiena daw se nipprova nqiegħu ftit din in-naħa ħanressaq daw lejn in-nofs. Mela dawn huma acids ta' din in-naħa huma alkalaj. Għandi id-dish soap huwa wkoll ħaġa li nnadaf biha, mela dik taqa' taħt alkaline hawnhekk. Għandi il-lemon juice. Il-lemon juice għadna li huwa tip ta' aċtu illi jaqa' taħt citric acid, ġifieri l-arinċ anke wkoll il-lumi, dawk il-frotti ngħidulhom ċitru, għandhom dan l-aċtu fihom li jissejjaħ citric acid. Mela dak jiġi taħt din in-naħa, mela għandna l-acids. S'issa għandna il-koka, għandna l-lemon juice, alkalaj għandna il-bleach u għandna il-liquid soap. Għandna mbagħad it-toothpaste fl-aħħar lezzjoni jedna li dan huwa alkalaj, jiġi hawnhekk. Oven cleaner, dan edna li huwa alkalaj, infatti dan huwa alkalaj ftit b'saħħtu, issa naraw daqsxejn fil-lezzjonijiet li jmiss, it is a very strong alkalaj, u infatti wieħed jekk joqgħod jara anke wkoll ċertu informazzjoni li jkun hemm fuq wara hija informazzjoni tgħidlek li wieħed joqgħod attent ħafna kif jużah. Jiġifieri inneħħu minn moħħna dik il-misconception u provajna fl-aħħar lezzjoni li kemm jista' jkun ma ngħidux l-acids huma ħżiena, l-alkalies huma tajbin jew dawn huma b'saħħithom u perikolużi dawn ta' hawnhekk le. Imma konna għedna għandna strong u weak acids, għandna strong u weak alkalies. Mela dan huwa alkali, it is a very strong alkali. Fadlina l-aħħar tliet oġġetti, għandna mbagħad il-liquid soap li naħslu jdejna permezz tiegħu, fl-aħħar lezzjoni jedna li dan huwa alkalaj ukoll. Imbagħad għandi l-ilma, l-ilma jedna la huwa acidic, la huwa alkalaj imma huwa a natural, neutral substance, skużawni. Allura dak la jaqa' naħa u lanqas lejn in-naħa l-oħra u jiġi fin-nofs. Mela s'issa għandna żewġ materjali li huma acids, magħhom nista' nżid il-ketchup, nista' nżid tadam, nista' nżid frott ieħor bħal huma l-lumi, bħal huwa l-arinċ, nista' nżid il-ħall. Din in-naħa għandna 1, 2, 3, 4, 5, 5 oġġetti li huma alkalaj, oġġett li huwa neutral substance. Imma forsi intom stessa din tistaqsu dan ta' hawnhekk x'inhuwa. U allura nixtieq li verament noqogħdu ftit attenti fuq għal numru ta' raġunijiet. Ir-raġuni hija dan ta' hawnhekk intom għalkemm jiena naf x'inhuwa, intom ma tafux x'inhu. Jekk wieħed jarah jgħid dak huwa likwidu trasparenti, allura dak huwa ilma. Imma fil-verità nafu li mhux kull likwidu li huwa trasparenti bil-fors huwa ilma. Ħanati numru ta' eżempji. Eżempju, il-ħall jista' jkun fil-forma kannella, imma forsi tafu wkoll li l-ħall huwa trasparenti fejn jidħol id-diera. Mela jiena jekk ikolli tazza ħall abjad ngħidulu u tazza ilma, mid-diera ma narax id-differenza, jekk forsi nxommu iwa se nara d-differenza x'il-ħall jinxtamm. Imma jien jista' jkoll anke wkoll likwidi illi dawn kieku kellna ċans konna narawhom fil-laboratorji tal-iskola. Illi hemm ħafna likwidi li huma trasparenti, imma huma acids qawwijin jew alkalaj qawwijin u allura huwa perikolus anke wkoll li xxommhom. Allura ħad tiġi daqsxejn mistoqsija. Jiena jekk għandi likwidu trasparenti, x'irrid nagħmel biex jiena nkun naf jekk dak huwiex acid u nqiegħdu hemm huwiex alkalaj in-naħa l-oħra jew neutral fin-nofs. U hawnhekk fejn ġejja din il-kelma li hawn miktub warajja li hija l-indicators. Ħankunu qegħdin nistudjaw ftit fuqha, u mbagħad minn hemmhekk inkomplu naraw daqsxejn żgħira ftit kif wieħed jista' permezz tas-science jinduna oġġett likwidu huwiex acidic, huwiex alkaline jew inkella neutral substance. Ħanitkellmu ftit dwar dawn. Mela issa wara li rajna daqsxejn dawn l-affarijiet minn dak li aħna nafu minn background knowledge tagħna,
li ma kienu acidic, li ma kienu neutral, li ma kienu alkaline. Imma issa għandna ftit każ qudiemna, l-każ huwa ta' dan il-likwidu trasparenti. U allura se nkunu qegħdin nagħmlu daqsxejn biċċa xogħol ta' forensic science, jekk il-bambini rid meta nidħlu fil-form 2, wieħed mis-suġġetti li ser ikollna ħajkun propju dan forensic science. Forsi din hija xi ħaġa li nkunu qegħdin nitkellmu fuqha jekk il-bambini rid matul is-sena d-dieħla. Imma jew noħolqu daqsxejn crime scene hekk biex inkomplu nkabru ftit l-istorja tagħna. U għandna hekk. Għandna dan il-tip ta' crime ta' persuna illi nstabet mejta u din il-persuna instabet ġo qadira tal-likwidu trasparenti. Mela din prattikament għandna persuna li hija minduda mal-art li hija bla ħajja u li qiegħda ġo padil ġo qadira tal-likwidu trasparenti. Issa wieħed jista' jgħid u joħroġ b'ħafna konklużjonijiet għax wieħed jista' jgħid mela dak mhuwiex demm u veru jkollu raġun. Imma wieħed jista' joħroġ il-konklużjonijiet malajr u jgħid dak huwa ilma. U wieħed irid joqgħod attent għax jista' jkun ma jkunx ilma, jista' jkun pereżempju xi tip ta' aċtu. U allura din il-persuna waqgħet jew ġiet qetted permezz ta' xi tip ta' aċtu li kien perikolus. Allura, wieħed m'għandux jaqbad u joħroġ bl-anqas b'konklużjonijiet mal-ewwel, imma anke wkoll wieħed jaqbad u jaġġel u forsi jmiss l-oġġett. U hawnhekk fejn is-science tidħol iktar fin-nofs u tgħid mela ħanilkom x'għamlu biex wieħed jibqa' anke wkoll safe. U wieħed verament ikun ċert, wieħed tajb li jittestja ftit dak il-likwidu. U qudiemkom l-ewwel kien hemm il-kelma indicator, jiġifieri aħna permezz tas-science. Għandna xi tip ta' oġġett issa ħanitkellmu ftit x'inhu. Li wieħed jista' jaqbad dan il-likwidu taw, nieħduh fil-laboratorju u nittestjah ftit. Issa dan huwa wieħed mis-suġġetti ta' acids and alkalis, illi ħafna drabi jkollna numru ta' esperimenti fih. Sfortunatament din is-sena għandna ċans li nagħmluhom għaliex ħafna minnkom naf li jinteresshom ħafna meta jkollna experiments fil-klassi. Imma li se nkunu qegħdin nagħmlu s-Sur Savona li qiegħed l-iskola se jkun qiegħed anke jagħtina ftit daw it-tests b'dawn l-oġġetti li aħna s-soltu kulħadd jagħmel fl-iskola. U allura se nkunu qegħdin nagħmlu. Din hija biċċa storja li ilha ġejja mhux ħażin. Għaliex? Għaliex kien hemm numru ta' xjentisti li bdew jinnotaw numru ta' affarijiet. Fosthom kienet din. Kien hemm xjentisti li bdew jinnotaw illi meta bdew iħarsu lejn dawn il-pjanti, bdew jgħidu dik hija l-istess pjanta. Imma għaliex hemm pjanta minnhom li hija l-fjuri tagħha roża u l-pjanta l-oħra il-fjuri tagħhom huma blu. Tgħidli hawn fejn ġej dan is-suġġett x'għandu x'jaqsam mal-pjanti. Infatti meta bdew jistudjaw bdew jinnotaw li meta din il-pjanta bdiet tinżera ġo ħamrija li ġo fija kellha ħafna minerali li kienu alkalaj. X'beda jiġri? Il-fjuri bdew jitilgħu roża. Imma mbagħad meta l-istess pjanta bdiet titkabbar ġo ħamrija li kellha substances li fihom kien hemm acid, il-pjanta bdiet tikber fil-kulur blu. U allura kien hemm numru ta' xjentisti u qalu nistgħu din il-pjanta aħna nużawha biex nittestjaw ftit jekk dan il-likwidu huwiex acid jew alkalaj għax faċli. Jekk jiena naqbad din il-pjanta u nqiegħda hawn ġew u l-fjuri jinbidlu roża, mela ngħid okej, dik hija alkalaj. Jew inkella l-fjuri jinbidlu blu ngħid okej, mela dik hija acid. Hija xi ħaġa li ddum ħafna għax biex il-pjanta tbiddel il-kulur mhix xi ħaġa li ssir malajr. U allura ix-xjentisti komplew qishom jistudjaw u ħadu din l-idea. U kien hemm xjentist li kien jismu Arnaldus de Villanova, illi dan kien Spanjol, u dan bejn wieħed u ieħor fis-sena 1300 wara Ġesu, jiġifieri qegħdin nitkellmu iktar minn 700 sena ilu bejn wieħed u ieħor. Dan ix-xjentist induna ħaġa u reġa' dar ftit fuq an organism, fuq living thing.
Din id-darba mhux fuq dawk il-pjanti, imma fuq dan it-tip ta' organism li jissejjaħ lichens jew inkella bil-Malti għandna licheni nużawha. L-ħafna drabi huma komuni ġieli wieħed jara patches tagħhom fuq il-bejt jew inkella ma' xi ħitan. U ta' beda jinnota li dawn il-licheni ibidlu l-kulur tagħhom skont l-ambjent u ġieli anke wkoll skont x'tip ta' pollution jew x'tip ta' environment dawn jikbru fihom. U qal nista' minnhom nieħu kulur jien u dan il-kulur jinbidel skont jekk huwiex acid, jekk huwiex alkaline. Infatti dan irnexxielu u minn dawn it-tip ta' organisms ħareġ tip ta' kimika li tissejjaħ litmus. U ħankunu qegħdin nużawha ftit. U li bdew jinnutaw kienet illi dan il-kulur li jissejjaħ litmus jinbidel jekk jinnitfgħu ġew acid, jekk nitfgħu ġew alkaline. Jiġifieri, jekk naqbad dan il-likwidu illi ħareġ bih dan seħibna Villanova u nitfgħu hawn ġew jiena, x'jibda jiġri? Jibda jinbidel fil-kulur tiegħu, forsi jiġi lejn il-blu jew jiġi lejn l-aħmar. U jekk jinbidel lejn il-blu jew lejn l-aħmar jiena nkun naf jekk huwiex acid jew alkaline. Allura jiena għandi dak li ngħidulhom indicators. Jiġifieri dan il-likwidu qiegħed jindikali, qiegħed jurini jekk likwidu huwiex acid, likwidu huwiex alkaline. U aħna se nkunu qegħdin nitkellmu fuq 3 tipi ta' indicators. Jiġifieri wieħed ikun jista' jekk irid jgħid ara dak il-likwidu noqgħod nittestjah jew b'indicator 1 li ħanitkellmu fuq illum, jew b'indicator 2, jew b'indicator number 3 li dawn għandhom l-ismijiet tagħhom. U dawn l-indicators ibidlu l-kulur jekk huwiex acid jew alkaline. L-ewwel indicator li se nitkellmu dwaru llum huwa dak li jissejjaħ litmus paper. Mela minn fejn ġej l-isem? L-isem litmus ġej minn dak il-kulur li ħareġ bih seħibna Villanova. U dak il-kulur qisu ħanuża l-kelma hekk xarbu ftit karti jisom filter papers u allura nħolqu dak li jgħidulhom litmus paper. Issa dan mhumiex xi ħaġa li wieħed isibhom id-dar jew inkella huma xi ħaġa li qed jixtrihom minn xi supermarket jew hekk. Ħafna drabi jrid ikun xi tip ta' science shop jew xi post li jġib il-chemicals. Allura s-Sur Savona mill-iskola se jkun qed jurina ftit litmus paper u xi experiments bihom li jkunu jistgħu jbidlu l-kulur skont jekk għandux acid jew alkaline. Imma qabel naraw ftit l-experiments, ejjew naraw ftit kif jaħdmu dawn. U ħanamlu hekk. Ejjew nimmaġinaw illi jiena għandi likwidu dan huwa beaker fih għandi likwidu li naf li dak il-likwidu huwa acid. I'm having a beaker containing acid. Issa, x'għandi x'se nkunu qegħdin nagħmlu bih? Se nkunu qegħdin nużaw il-litmus paper. Dawn qishom karti issa tarawhom anke wkoll mas-Sur Savona. Dawn qishom karti li jbidlu l-kulur skont l-oġġett x'inhu. Issa karti jeżistu żewġ tipi. Hemm dawk li ngħidulhom red litmus paper, tkun karta li hija ħamra, jew inkella blue litmus paper, karta li hija blu. Infatti dawn huma jisom żewġ kaxxi dawn qegħdin ġol laboratorju tal-iskola tagħna. Għandi ir-red litmus paper, il-blue litmus paper u forsi l-mistoqsija tkun għaliex hemm bżonn żewġ tipi, ir-red litmus u l-blue litmus. Ħa nispjegalkom fil-verità x'jiġri. Mela li se nkunu qegħdin nagħmlu hija ejjew nimmaġinaw li dan huwa acid. Mela se naqbad ir-red litmus paper, nitfgħu hawn, naqbad il-blue litmus paper, nitfgħu hawnhekk u se jkun qed jiġri xi ħaġa. Issa, jekk dak l-oġġett huwa acid bħal m'għandi hawn fuq il-projection tiegħi, se jiġri hekk.
se naqbad ir-red litmus, dik se nkun qed inqiegħda ġol likwidu ġifieri nxarrab il-karta. Ser noħroġ dik ir-red litmus u mhux se jiġri xejn. Mela red litmus stays red in acid. Mela jekk jiena dak huwa acidic, naqbad dak ir-red litmus inqiegħdu hemm u tibqa' ħamra. Imma rax se jiġri issa. Se naqbad il-blue litmus u hekk kif dik il-blue litmus noħroġha minn ġewwa l-acid tiegħi, it turns into red. So what we have is red litmus stays red in an acid. Blue litmus will change into red in an acid. Infatti, jiena għandi hekk blue litmus turns red in acids. Mela, jiena se jiġri l-biċċa xogħol. Jekk naqbad ir-red litmus inqiegħdu hawn u joħroġ red, jiena ngħid okay, dak huwa nofs l-esperiment ġewwa. Imma jekk għandi l-blue litmus nitfgħu hawn u l-karta blu tinbidel f'ħamra, mela ngħid dak huwa acidic. Mela jekk naqbad l-oġġetti li kelli acids jien, bħal pereżempju għandi il-lemon juice. U jirnexxi li nġib red litmus paper u blue litmus paper. Nitfa' ir-red litmus hawn ġew, tibqa' ħamra, il-blue litmus nitfa'ha hawn ġew, imma dik tinbidel ħamra. Mela bħala conclusion għandna hekk. When we have an acid, the blue litmus changes into red, red litmus stays the same. U forsi intom tistaqsu mal-ewwel, x'jiġri jekk allura jkolli an alkali substance? Jiena dejjem ħanagħmel l-istess esperiment. Għandi blue litmus, għandi red litmus, u fl-alkali se jiġri din il-biċċa xogħol. Mela ejjew ngħidu li jiena dan huwa an alkali substance. Mela jiena se jiġri. Naqbad il-blue litmus, nitfgħu ġol alkali substance u noħorġu, u f'alkali substance il-blue jibqa' blue. Meta jiena jkolli alkali substance u nuża ir-red litmus paper, kif ir-red litmus jien noħroġha, red litmus changes into blue. Mela jiena x'se jiġri hawnhekk issa, jekk dan huwa alkali, nitfa' l-blue litmus jibqa' blue, nitfa' red litmus jinbidel ġewwa blue. Mela biex nikkonkludu din il-biċċa xogħol, in an alkali substance, the red litmus paper changes into blue in color. Li se nkunu qegħdin nagħmlu, se nkunu qegħdin naqbdu dan il-likwidu u anke wkoll likwidi oħrajn li ħafna drabi dawn se nsibuhom ġewwa laboratorju jew inkella forsi hemm xi ħadd minnhom li għandna id-dar ukoll. U ħanħalli f'idejn is-Sur Savona li jagħmel eksperiment żgħir. Joqgħod juża daw il-ħafna beakers b'ħafna likwidi differenti. U se joqgħod jagħmel red litmus, blue litmus, u skont kif dawn jinbidlu, se nkunu nikkonkludu jekk dak huwiex alkali jew inkella acid. Forsi l-mistoqsija malajr tkun u jekk ikolli a neutral substance x'jiġrilu ir-red u l-blue. F'dak il-każ, in a neutral substance, red stays red, blue stays blue. Il-filmu se jkolli l-ebda bidla. Mela intom meta irridu nżommu f'moħħna ftit dawn iż-żewġ punti. Acid prattikament għandi red jibqa' red, blue jiġi red, alkali blue jibqa' blue, red jiġi blue, neutral
red u blu jibqgħu red u blu bla ebda bidla ta' xejn. Ħanħalli f'idejn is-Sur Savona biex jispjegalna ftitu. Kif intom l-aħwa? Nispera li sabu tajbin, illum se nitkellmu u nibdew nitkellmu fuq topic ġdid. Acid and alkalis. X'inhu ma acid and alkalis? Kif qal is-Sur Bużutti, ġa spjegalkom, acid and alkalis huma kimiċi li huma kontra xulxin. Naħa għandna l-axtu, l-acid, corrosive, u naħa l-oħra għandna l-alkalis. Li wkoll f'eskas estrem ikunu corrosive. Kif tinduna li kimika tkun acid jew alkali? Jekk taraw hawnhekk qudiemi, ħafna mill-kimiċi li għanduża llum biex nagħmlu din lezzjoni huma trasparenti. Jien qassamthom qabel biex ikolkom idea x'għan nagħmlu. Imma jekk kieku tajtomkom dawk jekk qegħdin quddiemek bħalissa, għalik dawk huma kollha l-istess kimika. Jaf hemmhekk u hekk hu hemm l-ilma. Li wieħed hu l-ilma minnhom, ma tafx. Għax kollha huma trasparenti. Għal dil-kimika l-blu u dil-kimika li hawn ħadra. Mela, metodu sempliċi ħafna li nsibu biex jiena nkun naf jekk kimika hix aċiduża jew alkaline hemm dik li tissejjaħ litmus paper li huma dawn. Għandna l-litmus blu li ħadet li semminna għaliex il-karta hija blu u għandna wkoll litmus red. Sens komun għalfejn għax il-karta hija ħamra. Għax il-karta hija ħamra. U għed mill-esperiments li kieku għedin għawintom ġolleb kien ikun da. Intikom setta kimika oħrajn magħhom u tittestjawhom bil-litmus blu u bil-litmus red. X'inhu xogħolhom daw? Xogħolhom daw huwa biss jgħidulek jekk kimika hija aċiduża, acid, jew inkella l-kimika hija alkaline. Mela, litmus blu, meta jmiss mal-aċtu, il-litmus blue paper, meta jmiss mal-aċtu, il-litmus teqleb ħamra. Meta l-litmus red tmiss mal-alkali teqleb blu. Meta litmus red tmiss ma' xi ħaġa acidic tibqa' ħamra, ma tinbidilx. L-istess imur għal-litmus blu. Meta tmiss ma' xi ħaġa alkaline tibqa' blu, ma tinbidilx. U sa naru għawhom flimkien. Ħanibda nagħmel samples differenti ħanaqta' ftit bil-lest ta' litmus red. U ħanittestja kull waħda mill-kimiċi li hawn. U sa narawhom flimkien. L-ewwel sample li għandi hawn jien huwa sulfuric acid. Sulfuric acid, ismu miegħu huwa 10. Araw daqsxejn ġara. Inbidel il-kulur? Le, baqgħet ħamra. Mela għalhekk jien nikkonferma li la baqgħet ħamra ifisser li litmus red baqgħet red huwa acidic. Għandi il-ħall vinegar li nużaw ħall-ikel. Vinegar huwa acid jew alkali. Jekk di teqleb blu
ikun alkali. Jekk tibqa' ħamra, ifisser li huwa acidic. Għandna naraw dan xejn. ħamra kienet u ħamra baqgħet mela huwa il-vinegar acidic. Għandi mela ma nagħmlu reklami li jgargarizza snien. Li taħsel is-snien bih. Nippruvaw. ħamra kienet u ħamra baqgħet mela aktarx dan aktarx li huwa acidic ukoll. Dik kimikali hawn fin-nofsaw għalissa sa naqbisha. U se tgħidu li għalfejn intom. Għandi issa li jaħsel sapun li jaħsel il-ħwejjeġ. Jekk jeqleb blu ifisser li l-litmus teqleb blu ifisser li huwa alkali. Jekk jeqleb aħmar tibqa' ħamra ifisser li huwa acidic. Se tgħiduli blu se jiktebba blu. Le. M'għandix taqsam mhux biżżejjed li ħalles il-kulur hawnhekk. Ataraw. Ma se nitfa' għalkemm huwa blu, il-litmus paper jekk tinnutaw elbet blu. Mela minn ħamra ġiet blu. Dak ifisser li il-kimika li għandi hawn hija alkaline. U nużaw oħra. Għandi issa dik li hija sodium hydroxide. Huwa tip ta' kimika. Ħamra. U elbet blu. Mela tikkonferma dik li sodium hydroxide huwa alkali. Mela għandna hawnhekk sewwa alkali u l-litmus minn red elbet blu. Waqt li fl-esed kif rajtu għaw minn awsaw minn red baqgħet red għax laxtu ir-red litmus red ma jbiddilix huwa l-alkali jbiddilha. Għan nippruvaw issa ammonja li hija tip ta' kimika oħra. Għan nippruvaw. Ħamra. U baqgħet u ġiet blu. Okay? U ġiet blu. Ma dik konferma li l-ammonja hija blu hija alkali. Ġiet blu. Min litmus minn red elbet blu. Għan nippruvaw issa l-istess kimika bil-litmus blu li huwa mela aħna għandna l-litmus red meta tmiss mal-għax tibqa' ħamra. Mal-alkali l-litmus red teqleb blu. Minn dak li tallimna s'issa li kieku issa jiena nagħmel daw bil-kimika hawnhekk. Sa nindunaw. L-litmus blu meta tmiss mal-għaxtu issa ħateqleb il-kulur u sa tiġi. Ħateqleb ħamra. Waqt li meta tmiss mal-alkali il-litmus blu jibpost jibqa' blu. Ma nipprovawha flimkien. Mifar fakkarni x'kien dan? Sulfuric acid. Ismu miegħu acid. Mela x'tistenna mill-litmus blu? Li tibqa' blu jew tiġi ħamra. Nippruvaw. Hopp. Hekk jinnutaw il-litmus blu kif missejtu mal-għaxtu mal-ewwel eleb ħamra. Mela hekk konferma li dan huwa acid. Litmus red provajta mal-acid baqgħet ħamra mal-litmus blu elbet ħamra. Vinegar ħalli. L-ewwel baqgħet ħamra l-litmus red għax huwa ħabib tiegħu għaxtu. Naraw mal-litmus blu kif se tagħmel. Elbet mal-ewwel ħamra
Ma dak ifisser u nikkonfermaw li l-vinegar huwa acidic. Għaliex? Għax acid turns blue litmus to red. Naraw it-tlaħliħ ta' snin. Mela l-ewwel tagħna baqgħet ħamra, ma narawx kollu l-ġejja dik. Ara x'qelbet. Ma nikkonfermaw li anke dak li tlaħlaħ is-snin bih li tiggargarizza snin. Litmus red baqgħet red. Imma l-litmus blue ġiet red. Mela jikkonferma li dan huwa acidic ukoll. Huwa aċidus ukoll. Ma mtix tħallih ħafna fis-snin għax inkella jibda jagħmellek ħsara l-snin, apparti li jnadda fl-snin jibdew kolli jkollok il-sinna minn barra. Dil-kimika li issa naqbżuha, issa naraw għalfejn. Nagħmlu issa it-tlaħliħ tal-ħwejjeġ, is-sapun tal-ħwejjeġ. Sissa mela minn awalaw rajna li huma alkalis issa. Għax red litmus nqelbet blu. Milli tallimna s'issa, x'taħsbu se jkunu r-riżultati hawnhekk? Jekk jien nitfar litmus blu ġo daw il-kimiċi ta' hawnhekk, suppost jiena nikkonferma li huma alkalis billi litmus blu se tibqali blu. Ma nara. Blu kienet u blu baqgħet ma nbidlitx. Ma nbidlitx. Ma nikkonferma li dak huwa alkali. Oħra, ġo sodium hydroxide. Blu kienet u blu baqgħet l-ammonja. Blu kienet u blu baqgħet mela nikkonfermaw li minn hawn law huma alkalis, minn hawn law huma acids. Minn hawn law red litmus baqgħet red għax huma acidic, blue litmus qelbet ħamra għax huma acidic. Minn hawn law blue litmus baqgħet blue għax huma alkalis, red litmus turned to blue because they are alkalis. U ħallejt il-kimika tan-nofs. Li għadhi. X'inhi dik? Dak huwa ilma. Aħna nafu li l-ilma la huwa aċidus laqas huwa alkalin. Mela, xi tieni jien kieku? Li kieku nitfa' blue litmus u red litmus. Aħsbu daqsxejn. La huwa acidic, laqas huwa alkali. Mela, la mhux acidic, laqas huwa alkali, jien sa nistenna li jekk nitfa' daw it-tnejn se jiġrilhom suppost ma qelbux il-kulur. U sa naraw. Mela red litmus ġo l-ilma. Ħamra kienet u ħamra baqgħet. S'issa jien ngħid jista' jkun għaxtu. Mhux hekk? Imma mhijiex għax naf. Huwa ilma. Mela red kienet u red baqgħet. Blue litmus ġo l-ilma. Blu kienet u blu baqgħet. Mela la qelbet il-kulur il-blue litmus, faqas ir-red litmus, mela jien nista' ngħid li water neutral fin-nofs la huwa acidic laqas huwa alkali does not change litmus color. U hekk għandna konferma ta' dan. X'inhu d-disadvantage tal-litmus paper, tal-litmus test? Meta kontu year 6 nassumi tafu b'dak li jissejjaħ il-pH scale. Il-pH scale, l-indicator, il-kuluri li nagħtu kulur lill-acid u l-alkalis u l-ilma.
Dik se nagħmluha fil-lezzjonijiet li ġejja. L-unika disadvantage li għandu l-litmus hu biss li jgħidli ħaġa. Jekk dik il-kimika hijiex acidic jew alkali biss. Naf jien li daw l-acidic u daw l-alkalis hemm minnhom li huma b'saħħithom u hemm minnhom li huma inqas b'saħħithom. L-alkalis b'saħħithom, l-alkalis inqas b'saħħithom. U fin-nofs għandi l-ilma li law għaxtum qasib u waqas huwa alkaline kif se nkun naf x'saħħa għandhom. Dak jintuża il-pH indicator, il-pH test. U nagħmluha fil-lezzjoni li ġejja. Ek, l għet nirringrazzjaw l-Sur Savona li oġbu jagħmilna dawk l-experiments forsi veru. Aħna xtaqna u konna ħanamluhom hekk flimkien magħkom, imma jekk nistgħu nifhmu ħafna iktar meta tkellimna ftit dwar x'inhi l-litmus paper kif jinbidel anke wkoll fil-kulur. Imma forsi wieħed jista' jkun li jitfixkel u jiena ħanaqsam magħkom ftit trick illi minkejja li forsi teacher ta' science dan it-trick jgħinni biex niftakar ħafna affarijiet. Għax ġieli jkun hawn min jistaqsini u anke jien ndum ħafna nistaqsija u ngħid ara. Jekk ikun acid kif jinbidlu l-kuluri, jew kellek ikun alkalaj kif jinbidlu l-kuluri. Neutral faċli u veru għax neutral għajna li ma jkun hemm l-ebda bidla, red jibqa' red u blu jibqa' blu. Imma acid u alkalaj jsu nitħawwad ftit. U allura nuża dan it-trick li nixtieq naqsmu magħkom biex kollha kemm aħna nitalmuh u verament tkun faċli biex mal-ewwel wieħed jaqta' l-answer x'jiġi. U jiena nżomm dan it-trick. Il-kelma acid tispiċċa bil-littra D. Anke l-kelma red, il-kulur, jispiċċa b'littra D. Mela kif niftakara jiena? Jiena niftakara li jekk dan l-oġġett huwa acidic, ifisser illi red litmus tiġi red, tibqa' red. Il-blu litmus tiġi red. Għaliex hemm dik il-capital D, niftakar hekk. Minna ħara mbagħad niftakar ħaġa oħra, illi t-tieni jittra tal-kelma alkalaj hija L, anke t-tieni jittra tal-kelma blu hija wkoll L, u niftakar hekk ngħid mela jekk dan huwa alkalaj, blu litmus jibqa' blu, red litmus jiġi blu. U għalla dan it-trick hekk li qsamt magħkom żgur li meta jkollkom xi tip ta' oġġett jew mistoqsija, wieħed kważi jkun jista' jaqta' x'se jiġi jekk ikunx jaf wiex acid jew inkella alkala jew kellha jekk juża l-litmus paper, iżomm dan it-trick f'moħħu u jinduna mal-ewwel jekk huwiex acid jew alkala wkoll. Hekk illum din il-lezzjoni forsi ftit twila, jisub bdejna nagħmlu daqsxejn introduction ta' metodu wieħed għax għedna hemm tlieta, issa naraw daqsxejn id-darba li jmiss dawn il-metodi x'inhuma, metodu wieħed li jissejjaħ litmus paper indicator li jurina jekk oġġett huwiex acidic jew inkella oġġett huwiex alkalaj. Li se nkun qed nagħmel, se nkun qed jiena ħammur nittestja ftit u nara jekk dak il-likwidu huwiex acid, alkalaj jew neutral billi nuża ftit il-litmus paper u sa dan it-tant jekk Alla jrid niltaqgħu fil-lezzjoni li jmiss wieħed jekk ikollu problema ma jiddejjaq xejn li jew iħalli comment fit-Teams jew comment fuq dan il-video stess u aħna nkunu nirrispondu hekk il-mistoqsija li forsi wieħed ikollu. Sa dan it-tant inkomplu nawguralkom hekk li jiem sbieħ, jiem li tajb li ma taħluhomx li wieħed jorganizza lilu nnifsu li anke forsi jagħmel timetable tal-ġurnata biex jara daqsxejn f'moħħu kif il-ħin se jkun qed jaqsmu aħjar. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġurnata tajba sellulna ħafna tad-dar u ħudu ħsieb. Il-paċi magħkom.